inselmilkom. Illum it-tlieta, l-ewwel ta' Settembru, qed infakru il-Jum Dinji ta' Talb għall-Kura tal-Ħolqien. Nilqakom għall-Qudiesa u r-Rużarju mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Jikkonċelebra Dun Paul Spiteri, Salesjan li ġie ordnat saċerdot fid-29 ta' Ġunju li għadda. Illum, fil-bidu tax-xahar tal-Ħolqien, ninaqdu fit-talb mal-Papa Franġisku li qed isejħilna nieħdu ħsieb il-ħolqien u nħarsu id-dar komuni tagħna li hija d-dinja u li nużaw b'mod responsabbli ir-riżorsi li tagħtina. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Kif għadkom kemm smajtu huwa ta' pjaċir kbir għalija li nintroduċi u nirringrazzja tal-preżenza tiegħu il-Fader Paul Spiteri Salesjan, nitolbu għalih u jibda l-Ministeru saċerdotali tiegħu bħala reliġjuż fil-familja ta' Don Bosco. Smajna wkoll li llum l-ewwel ta' Settembru jibda dan l-istaġun qasir li fih aħna nimpenjaw ruħna u nitolbu għal ħarsien tal-ħolqien u llum l-ewwel ta' Settembru l-Papa Franġisku xtaq li jkun il-Jum Dinji ta' Talb għal ħarsien tal-ħolqien. Fil-bidu ta' din il-Qudiesa jew nitolbu maħfra ta' kemm il-darba konna traskurati fil-ħarsien tal-ħolqien, ta' kemm il-darba mobdejniex l-indikazzjonijiet ta' ċiviltà u ta' ħarsien tal-liġijiet, għax għandna ħafna, ma mhux biżejjed ikollok il-liġijiet, irridu nobduhom u nħarsuhom. U dawn huma dnubiet li ħafna drabi mhux biss ma nqerruhomx aqqas biss nagħtu każhom. Fil-fatt il-Papa mhux biex iżid il-kmandamenti, imma darba qal jekk ikolli nżid il-11 il-kmandament, inżid dik li ma nħarsux il-ħolqien. Ejjew nitolbu maħfra ta' dnubiet kollha li għamilna kontra l-ħolqien li l-Mulej afdalna fidejna biex inħarsuh. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla tal-eżerċti kull ma hu l-aħjar ġej kollu mitnek, nissel fi qlubna l-imħabba lejn ismek u għatina li bit-taħriġ reliġjuż tagħna tmexxi l-qudiem dak li hu tajjeb fina u tħarisulna bit-ħabbrik tagħna bla qiegħda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin. Ħuti, l-Ispirtu jarbel kollox sa fil-qiegħ ta' Alla. Min qatt għaraf dak li hemm moħbi fil-bniedem jekk mhux l-Ispirtu tal-bniedem li hemm fih. Hekk ukoll ħadd ma jaraf dak li hemm f'Alla ħlief l-Ispirtu ta' Alla. Aħna ma ħadniex l-Ispirtu ta' din id-dinja, imma l-Ispirtu ta' Alla biex narfu id-doni li Alla oġbu jagħtina. Dawn il-ħwejjeġ ħabbarnihomkom bi kliem li ma tallimniex mill-erf tal-bnedmin, imma mill-Ispirtu u fissirna ħwejjeġ spiritwali lil nies spiritwali. Il-bniedem naturali ma jilqax il-ħwejjeġ tal-Ispirtu ta' Alla. Għalih huma kollha bluha, ma jistax jifhimhom. Għaliex ħadd ma jista' jarbilhom jekk mhux bl-Ispirtu.
Il-bniedem spiritwali jarbel kollox u lilu ma jarblu ħadd. Min hu dak li jista' jifhem il-ħsieb tal-mulej biex ikun jista' jgħallmu? Imma aħna għandna fina il-ħsieb ta' Kristu. Il-kelma tal-mulej. Ruddu ħajr lill-Alla. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha. Twajjeb u ħanin il-mulej, idum biex jadab u kollu tieba. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma għamel. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha. Kull ma għamilt irodlok ħajr mulej, iberkuk il-ħbib tiegħek kollha. Is-sebħ tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha. Jarfu lill-bniedem il-qawwa tiegħek u s-sebħ u l-ġmiel tas-saltna tiegħek. Saltnatek isaltna għaż-żminijiet kollha, minn nisel għal nisel il-ħakma tiegħek. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha. Ta' kelmtu l-mulej fil-wedid tiegħu kollha. Twajjeb f'dak kollu li jagħmel. Iwieżen il-mulej lil kull min se jaqa'. Iqajjem lil kull min hu mitluq. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha. Profeta kbir għan fostna, Alla żar il-poplu tiegħu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Dak iż-żmien Ġesu niżel Kafarnaum, belt tal-Galilija, u f'jum is-sibt qatt jgħallem lin-nies li baqgħu mistaġba bil-mod tat-tagħlim tiegħu, għax id-diskors tiegħu kien ta' wieħed li għandu s-seta. U kien hemm raġel fis-sinagoga li kellu fih spiritu ta' xitan imniġġes u qabad jgħajjad bleħenoli. X'għandna x'naqsmu, Ġesu ta' Nażaret? Ġejt biex teqridna? Jiena naf min int, il-Qaddis ta' Alla. Imma Ġesu widbu bi sħiħ u qallu, iskot u oħroġ minnu. Imbagħad l-ispiritu xeħtu fin-nofs u ħareġ minnu, bla ma għamillu ħsara. U kulħadd staġeb u bdew jistaqsu wieħed lill-ieħor u jgħidu, dan xi klimu? Għaxu jordna b'seta u qawwa lill-ispirti mniġsa u huma joħorġu. U l-fama tiegħu xterdet ma' kull imkien, f'dawk l-inħawi kollha. Il-kelma tal-mulejn. Tifħir lilek, Kristu. X'għandna x'naqsmu, Ġesu ta' Nażaret? Ġejt biex teqridna? Jiena naf min int, il-Qaddis ta' Alla. Ġesu ma jilqax l-għarfien tax-xitan, ix-xitan jaraf minnu Ġesu, ix-xitan huwa anġlu li huwa spiritu berf, straordinarju, u li fis-supervja tiegħu jirvilla kontra Alla. Imma id-don moti minn Alla fil-ħolqien tal-anġli ma jitteħidx.
u bl-arfien sħiħ li għandhom jarfu wkoll minnu Ġesu ta' Nazaret. Jiena naf min int, il-qaddis ta' Alla. Ġesu ma jilqax din ix-xhieda tax-xitan li x-xitan jgħidlu iskot. U fl-istess ħin mbagħad jobbligah jillibera lil dan il-povru raġel li kellu fih spiritu ta' xitan imniġġes. Il-mulej ġie biex jeqret ix-xogħol ta' Satana u ħafna drabi aħna nidħlu fin-nassa ta' Satana. Qed naħseb diversi żgħażagħ li fl-adolescenza minħabba l-esperimenti li jkunu jridu jagħmlu ibabsu bl-okkult u jiftħu tieqa għax-xitan. Jew min iwarrab lill-mulej u l-fidi tiegħu għaliex jogħġbu iżjed id-dnub jew il-ħajja ta' dnub. Il-mulej ġie biex jeħlisna mill-ħakma tal-ħażin. U jordna b'seta' u b'qawwa lill-ispirtu mnizza u huma joħorġu. Din il-qawwa Ġesu ta' wkoll lill-Knisja tiegħu. Darba minnhom kien hemm każ diffiċli ħafna u familja talbuni kont għadni naħdem il-Vatikan biex inkellem eżorċista famuż Gabriel Amort illum il-ġenna u meta tlabtu jgħinhom Padre Amort dal-eżorċista famuż għalli Monsinjur għajdilhom imorru għand l-isqof tagħhom għax l-isqof fid-djoċeżi tiegħu għandu s-seta kollha ta' Ġesu fuq ix-xitan. U din hija ħaġa tajba li nifhmuha li Ġesu ta' s-seta tiegħu lill-Knisja u għal kull djoċeżi ta' lill-isqof. L-isqof mbagħad jiddelega nies oħrajn biex iħollu l-irbit tax-xitan f'min huwa mgħakkes minnu. Aħna ħafna drabi ma nirrealizzawx kemm huwa insidjus ix-xitan. Il-Papa Franġisku ma jiddejjaqx isemmih b'ismu. Ix-xitan huwa interessat li aħna ngħidu dak ma jeżistix u dak qed jgħidu hekk minflok isemmu l-Mart. Ġesu veru ġie biex jeħlisna mill-qawwa u l-jasar ta' dlamijiet. U għalhekk aħna meta nġeddu l-wedit tal-Magħmudija anke fil-Griżma bħalissa qed nagħmlu ħafna griżmi qed nagħtu s-sagrament tal-Griżma tal-isqof lil ħafna żgħażagħ tagħna. U qabel jirċievu s-sagrament, is-saċerdot jitlobhom jikkonfermaw il-wedit tal-Magħmudija. L-ewwel mistoqsija hija tiġħad lix-xitan u l-fruqa u l-inganni tiegħu. Iva niġħad. Sibt xejken aħna u nibdew dawn il-ġimgħat li fihom hemm bżonn nagħmlu eżami ta' kuxjenza fuq il-ħarsien tal-ħolqien. Jekk hemm ambjent li se jressaqna lejn Alla huwa dak kollu li ħareġ direttament mill-lit ħanina tiegħu. Issa kalarit tibda x-xita mhux qed nistidinha millum, imma il-kampanja tagħna tibda titrasforma ruħha u nibdew naraw l-ewwel fjur. Bħalissa għax dis-sena naqra kmieni il-basla tal-Ansar diġà għamlet il-fjura tagħha. Il-kampanja tagħna diġà imtliet dak il-fjura rqiqa ħelwa tal-Ansar. Il-qudiem mbagħad naraw il-weraq sabiħ tal-basla tal-Ansar. Dan wieħed mit-teżori li għandna fil-kampanja tagħna. Ejjew nieħdu ħsieb din il-ħniena li aħna rċivejna direttament minn Alla. Minħobb jom, pereżempju, għandna ftit ġimgħat oħra ta' hawn,
imqar tilbes gogil żgħir jekk ikollok il-grazzja bħalma naħna ton f'baħar nadif u fih ikun hemm il-ħut ma nkunux kaxkarna kollox b'xi parijiet, inti tammira iż-żbuħija tal-ħolqien. X'aħna għandna dal-baħar li tantu trasparenti, tant jagħti viżibilità. Jiena nitlob li aħna nibqgħu ngawdu imma nibqgħu wkoll ingawdu dak li l-mulej poġġa fih ma nkaxkrux kollox lem. U tant affarijiet oħra. Kien hemm xi ħadd darba żort familja li għandhom ġnien kbir, mhux kulħadd ikollu l-opportunità jkollu ġnien kbir, imma dawna għandhom tradizzjoni antika li biex ifakru lil xi ħadd li jitwielet jiżergħu siġra. Kemm tkun ħaġa sabiħa li aħna f'dal pajjiż li għandu bżonn ħafna iżjed siġar milli għandna u nkomplu ma dak li qed jagħmel l-istat u jżid is-siġar u jevita li jeqret bla bżonn is-siġar li għandhom ħafna snin biex aħna ngawdu dak li għamlu ta' qabilna. Tajjeb li aħna nieħdu l-inizjattivi u anke biex niċċelebraw okkażjoni, ħawel siġra. Dika tibqa' warajk sakemm ma jiġi xi ħadd joqtolha jew jaqtaħħa, tibqa' warajk. U tibqa' wkoll tifkira tal-impenn tagħna għall-ħolqien. Ejjew nitolbu l-grazzja li aħna ma nkunux skjavi tax-xitan imma nafdaw b'mod qawwi fil-ħina Alla dik it-talba li tallimna l-Knisja la tħallix ninfiret minnek. Biżżejjed ngħidulu din it-talba lil Ġesu. Ġesu, tħallinix ninfiret minnek. Hija l-aqwa mediċina kontra l-assalti kollha tax-xitan. Għalhekk nitolbu l-qawwa li tiġi mingħand Ġesu u li Ġesu ħalla fil-Knisja tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk biex il-kol kemm aħna nagħmlu l-parti tagħna biex inħarsu il-ħolqien. Imma jiena l-ewwel li qed nipprova nitlob hija li aħna bħal m'għamel anke l-ewwel bniedem narfu l-ismijiet tal-ħlejjaq talla. Meta inti titgħallem l-isem ta' fjura, ta' pjanta, ta' siġra, ta' ħuta, ta' għasfur. Ma jibqax xi ħaġa hemm li tista' toqtolha u m'għandix isem, numru. L-edukazzjoni hija pass importanti fil-ħarsien tal-ħolqien. U allura fil-bidu ta' dawn il-ġimgħat li fihom aħna nagħmlu eżami ta' kuxjenza dwar il-ħarsien tal-ħolqien, nitolbu l-grazzja tal-għarfien ta' żbuħija tan-natura. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejjew nitolbu għal ħutna li mietu f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet, għal dawk mill-quta mill-pandemija tal-COVID-19, għall-awtoritajiet tas-saħħa, għal kull min qiegħed jieħu ħsieb il-morda tagħna u jipprova jimxi il-qudiem fl-għoża u l-ħarsien ta' xulxin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna u bl-interċessjoni ta' San Franġisk tatina l-grazzja li aħna narfu u nħarsu il-ġmil tal-ħolqien bi Kristu Sidna. Amen.
Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju ta' tpattija u tifħir li aħna sejrin inġeddu u għamel li bil-qawwa tiegħu nissaffew biex nofrulek qalbna mimlija bl-imħabba kif toġob lilek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Għax int bibnek il-għażiż bħalma oġbok taħlaq il-bniedem hekk ukoll fit-tiba tiegħek rid tiġġeddu. Għalhekk tassew jistħoqlok li l-ħlejjaq kollha jaqduk, il-mifdijin kollha ifaħruk, il-qaddisin tiegħek iberkuk għalenija, u aħna wkoll mal-anġli kollha tiegħek infaħruk ferħana u bla qiegħda intennulek qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għolji tas-smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għolji tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' ratti l-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqaf fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, ħati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Franġisk tas-Sisi u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull den, jatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna il-qawwa u l-glorja għal Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtiti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi iżda l-ħnina tiegħek. Tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla. Danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Għal-ħajja ta' dejjem. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tqawwejna mulej bil-ħobs mill-mejda tas-sema, nitolbuk biex b'din l-ikla ta' mħabba twetta l-qlub tagħna u tħeġġiġna biex naqdu lilek f'ħutna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier
u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej, irroddu ħajr lilha. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nofru dan ir-Rużarju biex il-mulej jeħlisna mill-assalti tax-xitan. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wara l-għaraq tad-dem. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubitna, bħalma naffru li minu ħati għalina. Għaddaħannix fi tiġrib, iżeħnisna mid-dem. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Konsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellaw. Missirna li inti Missierna li inti fis-smewwiet, fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun ikun li li trid trid int kif fis-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubitna bħalma naffru lil minhu ħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek,
Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-multana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejnija. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-multana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejnija. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-multana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejnija. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-multana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejnija. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-multana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejnija. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-multana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejnija. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-multana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejnija. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-multana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejnija. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-multana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejnija. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-multana. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie inkurunat kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif is-sema jgda fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum. أغفرنا ذنوبيتنا حرمنا نغفر للمنوح خطايانا ما دخلنيش في تجريب ازدهلسنا من الدين. سلم عليك ماريا بالجرأة ممليئة الملائمية إمبيرك أنت وسط النساء إمبيرك الفروت tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. سلم عليك ماريا بالجرأة ممليئة الملائمية إمبيرك أنت وسط النساء إمبيرك الفروت tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. سلم عليك ماريا بالجرأة ممليئة الملائمية إمبيرك أنت وسط النساء إمبيرك الفروت tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. سلم عليك ماريا بالجرأة ممليئة الملائمية إمبيرك أنت وسط النساء إمبيرك الفروت tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. سلم عليك ماريا بالجرأة ممليئة الملائمية إمبيرك أنت وسط النساء إمبيرك الفروت tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. سلم عليك ماريا بالجرأة ممليئة الملائمية إمبيرك أنت وسط النساء إمبيرك الفروت tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. سلم عليك ماريا بالجرأة ممليئة الملائمية إمبيرك أنت وسط النساء إمبيرك الفروت tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. سلم عليك ماريا بالجرأة ممليئة الملائمية إمبيرك أنت وسط النساء إمبيرك الفروت tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. سلم عليك ماريا بالجرأة ممليئة الملائمية إمبيرك أنت وسط النساء إمبيرك الفروت tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. سلم عليك ماريا بالجرأة ممليئة الملائمية
imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tad-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġi mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema għajda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħnisna mid-deni. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teba. Lilek nitniedu, aħna ninibku nolqu f'dan l-wiet ta' dmuħ. E għamela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina u radana turufnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Itlob għalina Qaddisom Alla biex tkun jisħu inna dak li wedna Krist. skont il-fema tal-Papa missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħal ma naħfru lil min ħati għalina. La daħannix fi tiġrib, iżda ħnisna minn din. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Dawk dejjem jidħlu. jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ismana, Kristu smana. Kristu il-qattal b'tana, Kristu il-qattal Missier b'tana. eternalla, Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Ħenna lina. Spiritu Qaddis Alla, Ħenna lina. Trinità Qaddis Alla wieħed, Ħenna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Omm Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' ġbejbiet, Itlob għalina. Om ta' Kristu, Itlob għalina. Om il-Knisja, Itlob għalina. Om tal-ħnina, Itlob Om tal-grazzja ta' Alla, Itlob għalina. Om it-tama, Itlob Om għalina. li żjed safja, Itlob għalina. Om li żjed nadifa, Itlob għalina. Om muxebba, Itlob għalina. Om bla teba, Itlob Om għalina. li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. Om tal-aġe, Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħtana, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tjiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' de, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewkba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apposti, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minar l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rosarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, ħenna lina.
Itlob għalina qaddisom Alla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. U Alla ridiet li ma' tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni Mqazza Marija. Għatina nitolbuk lilna li nistqarruhom Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha l-istess Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-irwieħ hekk ikun. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-Birom Alla Marija Santissima, imbirka l-Qazza Immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomo, imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu. It-talba tar-Rużarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Infakkarkom li min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Min m'għandux aċċess għal din il-website jista' jċempel filgħodu fuq 21-12-12-81 għal aktar informazzjoni. L-appell tal-Knisja f'Malta huwa biex fis-sitwazzjoni preżenti il-persuni vulnerabbli segwu il-quddiesa mid-dar.
Meta nħorġu, nirrispettaw lil xulxin billi nużaw il-maskra jew il-vajzer u nżommu dejjem id-distanza soċjali. Flimkien, nibqgħu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għal dawk kollha fil-bżonn. Inselmilkom.